Fis-sfond ta' intervista fejn fiha elenka numru ta' miżuri mill-baġit tas-sena d-dieħla, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela bil-fatt innota wkoll id-differenza kbira bejn dan il-Gvern li qed jagħmel ħiltu biex ikompli jmexxi lil pajjiżna l quddiem u l-Partit Nazzjonalista li ta' kuljum jingaġġa tattiċi partiġani biex jipprova jxekkel dan kollu. Fost oħrajn il-Prim Ministru nnota kif il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ibbojkottja l-iffirmar tal-ftehim taż-żieda fil-paga minima. Ftehim storiku li minn Jannar li ġej il-paga minima nazzjonali se tkun qed titla' għal 213.54 fil-ġimgħa minn 192.73 b'aktar żidiet fis-snin li ġejjin. Hawnhekk il-Prim Ministru spjega li dan ikompli jikxef is-sentiment veru tal-Partit Nazzjonalista lejn dawn it-tip ta' miżuri ta' għajnuna. Il-Prim Ministru nnota wkoll in-nuqqas ta' serjetà tal-Partit Nazzjonalista li ta' kull sena toħroġ biċ-ċar fil-perjodu li fih jitħabbar il-baġġett. Fil-fatt spjega kif din is-sena l-Oppożizzjoni Nazzjonalista mhux talli ma pruvatx tagħmel tajjeb għat-taffiġa tas-sena l-oħra brabta mal-pre-budget document u li saħansitra l-medja indipendenti ddeskrivitu bħala mess, iżda din is-sena saħansitra ma għamlu xejn ħlief numru ta' slides. Slides li lanqas id-deputati responsabbli mill-ekonomija u l-finanzi ma kienu jafu il-bażiku dwar is-suppost viżjoni tagħhom. Darba laqqas pre-budget document m'għamlu. Is-sena l-oħra għamlu pre-budget document. Tant kien fih żbalji li l-medja kienet qaltilhom għamiltu mess ta' fiġġa. Dis-sena flok studjaw u preparaw ruħhom u għamlu pre-budget document serju mingħajr żbalji marru l-iktar faċli. M'għamlu xejn. U mbagħad għamlu ftit slides li aqqas il-kellema tagħhom ma kienu jafu x'kien fihom. Sa dan it-tant waqt l-intervista l-Prim Ministru ġie mistoqsi dwar sitwazzjoni fejn fiha l-esponenti ewlenin tal-establishment nazzjonalista Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed ifittxu personalment li 3 membri mit-Tribunal Industrijali għaliex sempliċement ma qablux mad-deċiżjoni li tieħdet kontra l-union li qed jirrappreżentaw dwar kif il-grad tal-Learning Support Educators mhux distint minn dak tal-għalliema għaliex il-koll huma edukaturi. Fil-fatt iż-żewġ deputati tal-Blue Heroes kif ukoll esponenti ewlenin tal-Aqda Repubblika u li ħabtu fuq sidierhom assaltna ta' dritt fetħu kawża kontra l-membri ta' tribunal b'atteġġjament sintomatiku ta' dak anke mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Dr. Bela sostna li hija tal-mistħija li dawn in-nies biex jeżerċitaw il-poter ridu jintimidaw l-istituzzjonijiet u saħaq li bil-kontra tagħhom il-Gvern se jibqa' juri l-appoġġ u l-protezzjoni tiegħu lejn l-istituzzjonijiet li qed jagħmlu xogħolhom b'mod leġittimu. Hija xi ħaġa li intimidazzjoni li aħna ma nistgħux naċċettawha. Għaliex li inti kontesta deċiżjoni ta' organu ġudizzjarju dik għandek l-għodot legali biex tagħmel. Imma li toħloq dal-pressjonijiet u l-intimidazzjonijiet biex fil-kawża li jmiss issa meta jidhru daż-żewġ avukati u oħrajn li jiffurmaw parti minn dik klikka privileġġjata f'dan il-pajjiż, dak l-istituzzjonijiet jiddeċidu kif iridu huma. Lan dak huwa jibbeżżawhom, jikkundizzjonawhom biex id-darba li jmiss meta se jidhru qudiemhom, naturalment iħossu li għandhom jiddeċiedu kif iridu daw tal-establishment għaliex inkella jafu li r-riperkussjoni fuqhom tkun li se jiġu mfittxija personalment. Quddiem dan l-aġir il-Prim Ministru temm jgħid li qed joħroġ dejjem aktar biċ-ċar kemm il-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat ta' paniku u disprament filwaqt li ma joffri l-ebda alternattiva għal pajjiżna.